Il-Gvern ġdid fil-manifest elettorali tiegħu wiegħed illi se jkun qed jagħti id-dritt lil żgħażagħ ta' 16-il sena jivvotaw fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u tal-Kumitati Amministrattivi. Proposta li tħeġġeġ aktar parteċipazzjoni miż-żgħażagħ fil-livell lokali u fil-qasam politiku u li se tkun qed titwettaq sa mill-20 ta' Novembru illi ġej. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kunsillu Lokali José Herrera meta it-tnejn wara nofsinhar ippresjeda l-ġurament tal-ħatra tal-Kunsilliera ta' 11 il-Kunsill Lokali li ġew eletti s-Sibt 9 ta' Marzu. Bħala l-ewwel pass, José Herrera se jkun qed jinkariga lid-Dipartiment tal-Kunsillu Lokali biex jibda komunikazzjoni mal-kap tal-Kummissjoni Elettorali ħalli jkun stabilit il-mod li bih żgħażagħ ta' 16-il sena jingħataw dan id-dritt. Wara li nirċievi dan il-parir min-naħa tal-Kummissjoni Elettorali jiskatta l-proċess ta' diskussjoni biex din il-proposta li għamilna fil-manifest elettorali u li permezz tagħha se tinkoraġixxi aktar il-parteċipazzjoni miż-żgħażagħ fil-livell lokali fuq qasam politiku tiddaħħal fis-seħħ fl-20 ta' Novembru 2013. Data li jien qed nagħżel bħala simbolika għal pass storiku li se nkunu qegħdin nagħmlu biex għall-ewwel darba f'pajjiżna li tagħta l-vot għaż-żgħażagħ fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali minn 18-il sena tinżel għal 16-il sena. José Herrera saħaq illi llum il-ġurnata l-Kunsilli jinsabu f'sitwazzjoni fejn hemm numru ta' deċiżjonijiet illi kellhom jittieħdu u baqgħu ma ttieħdux. U qal illi se jevalwa l-issues kollha u fejn hemm bżonn illi jieħu d-deċiżjonijiet se jkun qed joħodhom. Semma li mhux aċċettabbli li s-sistema ta' gwardjani lokali qiegħda hemm mhux biex teduka imma biex timmulta biss. Irridu nirriformaw is-sistema ta' gwardjani lokali li imma riforma trid tkun waħda pożittiva saħaq is-Segretarju Parlamentari. Għalhekk taħt it-tmexxija tiegħi bħala Segretarju responsabbli mill-Gvern Lokali qed insejjaħ il-Presidenti tal-Kunsilli Reġjonali u stakeholders kollha sabiex naraw kif jista' jkollna sistema li tkun aktar effettiva, edukattiva u ġusta. Qed nimpenja ruħi biex ir-riforma tal-Gwardjani Lokali tkun lesta sakemm jista' jkun malajr. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera ħabbar ukoll illi fl-okkażjoni tal-20 sena mit-twaqqif tal-Kunsilli Lokali se jlaqa' konvenzjoni tal-Kunsilliera ħalli jiġi approvat roadmap biex il-Kunsilli Lokali ta' bilħaq ikunu fuq naħa tal-familji u tan-negozji u mhux biss fuq naħa tal-burokrazija. Il-pern ta' din ir-riforma irid ikun ibbażat fuq sistema li tiswa anqas u li toħloq bilanċ bejn l-interessi taċ-ċittadini tal-Istat u l-operaturi minn naħa l-oħra. Mhux aċċettabbli l-Gwardjani Lokali jibqa' jiġi trattat mingħajr dinjità għaliex dan ukoll huwa ħolqa importanti fis-sistema li qiegħda hemm l-ewwel u qabel kollox biex isservi liċ-ċittadini u mhux biex tippenalizza l-istess ċittadini. Għalhekk f'din ir-riforma l-Gwardjani Lokali jrid ikun stmat, mismuħ u mogħti l-ordni neċessarji biex iwettaq ħidmitu sewwa. Sinjuri Kunsilliera, irridu nisimgħu aktar milli nitkellmu. Irridu naġixxu, irridu nimplementaw. Il-Ministeru tiegħi mhux se jibqa' fl-uffiċċju, imma sar jinżel fit-toroq biex jisma' liċ-ċittadini u jisma' wkoll lilkom il-Kunsilliera. Il-Kunsilliera li ħadu l-ġurament tal-ħatra it-tnejn huma dawk eletti fil-lokalitajiet tal-Belt Valletta, Bormla, Imdina, Ħażabbar, Iż-Żejtun, Birkirkara, Fgura, Gudja, Ħalaxaq, Kalkara u Ħallija.